Fuq inizjattiva li ħadet Malta, l-element tal-immigrazzjoni illegali se jkun inkluż bħala parti mid-difiża u s-sigurtà tal-Unjoni Ewropea. Stqar dan il-Prim Ministru Joseph Muscat ftit tal-ħin wara li ħareġ mill-ewwel sessjoni tas-summit fi Brussell, meta kien qed jitkellem dwar l-Common Foreign and Security Policy. Il-fema tagħna irnexxilna wkoll permezz tar-rappreżentanti tagħna, il-Ministru tal-Affarijiet Barranin, Deputat Prim Ministru, rappreżentant permanenti tagħna, indaħlu l-element tal-immigrazzjoni illegali bħala issue ta' difiża u sigurtà Ewropea. Il-Prim Ministru tkellem ukoll dwar l-idea li jintbagħtu drones ajruplani mingħajr pilota fuq il-baħar u territorji minn fejn jitilqu l-immigranti, xi ħaġa li ġiet diskussa il-ħamis fil-għaxija. Anke semma il-punt li ħankunu qegħdin ninvestu fi programm Ewropew ta' drones, jiġifieri dawk l-ajruplani li jimxu mingħajr pilota, biex nibatuhom f'ċertu żoni fuq il-baħar u anke postijiet oħra biex fuq id-deżert pereżempju biex nintraċċaw mill-bidu minn fejn jkunu deħlin u jkunu jistgħu jitwaqfu. Dwar il-burden sharing, il-Prim Ministru qal li minħabba patt li sar fl-2009 taħt gvern preċedenti, dan bil-konsegwenzi li l-burden sharing ma jkunx obbligatorju. Iżda dan mhux se jaqta' qalb il-Gvern Malti u se jkompli jieħu azzjoni preventiva dwar l-immigrazzjoni illegali. Aħna xorta ħanku qegħdin issa mbagħad nibdew niġru wara l-Kummissjoni Ewropea sabiex dawn l-affarijiet li nkunu qegħdin niftehmu jibdew jitwettqu.